Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Merħba għall-logħba tal-ittri tagħna. Illum għandna ittra speċjali ħafna. Littra Ġ. Taraw dik it-tikka fuqha. Ejja ngħiduha flimkien. Ġ. Littra Ġ tixbaħ ħafna lil-littra Ċ. Tiftakru għal-littra Ċ? Di nara fejdi. Hello! Tidu x'nikbu littra Ġ. Biex nikbu littra Ġ, irridu nagħmlu kważi dawra tonda hekk ara. Kif naslu fuq, nerġgħu nibdew niżlin l-isfel u nibqgħu niżlin linja dritta u fl-aħħar nagħmluha noklu żgħira u dik it-tikka fuqha wkoll. Ara, din hija littra Ġ. Taf x'qed tiftakar? F'Ġiġi. Ġiġi għandu ismu jibda b'littra Ġ. Ġiġi. Littra Ġ. Littra Ġ. Littra Ġ. Kesħa. Kesħa. Maltemp. Maltemp. Sajjetti. Sajjetti. Xitwa. Xitwa. Ġiġi jidħol jiġri ħdejn Zizi u Tetu, qed jgħidilhom li għandu sorpriża kbira għalihom. Ġab miegħu ġugarell ġdid. Tetu, tgħidx kemm qed jeċita ruħu biex ikun jaf x'ġugarell ġdid għandu Ġiġi? Tafu x'inhu l-ġugarell il-ġdid? Ġiraffa. Kemm sabiħa l-ġiraffa ta' Ġiġi, kemm għandha kuluri sbieħ. Safra bitbabar kannella. Tetu, tgħidx kemm qed jogħġbu dan il-ġugarell ġdid ta' Ġiġi? Qed jgħidlu jekk jistax jilgħab bil-ġiraffa u wkoll. Imma Ġiġi ma lar jiġbed il-ġiraffa lura lejh u jgħidilhom li dak tiegħu u tiegħu biss. Il-ġugarell il-ġdid, Ġiġi ma jrid lil ħadd jilgħab bih. Irid iżommu għalih u jilgħab bih waħdu. Ishej, qed jgħidlu Tetu, hekk mhux sew. Ġiġi ma jridx jisma' u jmur f'kantuniera jilgħab waħdu. Ġiġi ma tantx jibda jieħu gost jilgħab waħdu u ma jdumx ma jinduna li jekk tilgħab ma' sħabek tieħu gost iktar. Il-laħwa kemm qed jieħu gost Tetu li Ġiġi qed joffrilhom biex jilagħbu flimkien bil-ġiraffa l-ġdida tiegħu. U Zizi għandha idea. Zizi għandha ħafna aktar ġugarelli li jistgħu jilagħbu bihom. Ara, għandha ġugarell tal-junfant, ġugarell ta' rinoċeronti u anke ġugarell tal-jun. Il-laħwa kemm għandhom annimali tal-ġungla issa. Kemm qed jieħdu pjaċir jilagħbu flimkien. Baba titibni borinu mistaġbin kemm hu ħafif. Baba titibni borinu iżda hija ma tafx kif. Ftit ħin wara waslet Kika sabiex tina xi ftit. Xi teknika u ċekċika spjegatilha xi trid. Bdew ifittxu bdew qalbu biex jaraw x'ser ilibsuh. Xi kappell jew xi karrotta jew xi ċlek li jibqa' miftuħ. Xi kappell jew xi karrotta jew xi ċlek li jibqa' miftuħ. Baba titibni borinu illi kun libes pulit. Baba titibni borinu eleganti mhux biftit. Isa bitlu ingravata u maktub kulurit. U l
nis kollha lamtata u kappelladu ġdid. Bdew ikejlu, bdew ifasslu, bdew jaraw x'ser ilibsuh. Jonqos biss tinżel il-borra u l-borrinu jistgħu jibnuh. Jonqos biss tinżel il-borra u l-borrinu jistgħu jibnuh. Baba tibni borinu iżda borra ma nislitx. Baba tibni borinu iżda x-xitwa ma waslitx. Xorta ħadu gost jilabu bħalma jagħmlu kuljum. U bil-ħwejjeġ illi sabu spiċċaw għamlu kostum. Ġiraffa, ġemel, ġungla, ġaketta, ġobon, ġojelli, ġonġol, ġlek, ġebla. Issa logħba ta' malajra likom ejja. Se nurikom żewġ oġġetti u intom tidu tgħiduli liema wieħed jibda b'littra Ġ. Mela. Liema minnhom? Ej ġelat, proset! Is-soħrejja. Liema minnhom? Ej il-ġnien, bravi! Kemm ħadna pjaċir nilagħbu llum. Narakom għalli jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darboħra nilqawk għandna imma llum